Sidin ta' negozji, konsumaturi u diversi persuni li nġabru fil-Belt Victoria kellhom l-opportunità jiltaqgħu mill-qrib mal-kandidati għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew tal-Partit Laburista. Flimkien iddiskutew temi kemm fuq livell lokali iżda wkoll fuq livell Ewropew. Flimkien mal-kandidati kien hemm is-Segretarju Parlamentari Justin Caruana u l-Ministru għall-Għawdex Anton Refalo. Tkellimna mal-Ministru Refalo dwar x'jixtieq jara il-poplu Għawdxi f'kuntest Ewropew. Li Għawdex jibqa' fiċ-ċentru ta' kollox. U jien dejjem messaġġ wieħed nagħti u nagħtihom il-kandidati kollha. Min jitla' ma jinsix il-Għawdex. Jibqa' jiġi Għawdex jifhem il-problemi tagħna u flimkien naraw kif insolvi fuq il-problemi tal-Għawdxin, speċjalment li hu importanti li l-Għawdex intuħ dimensjoni anki fl-isfond Ewropew. Wara li żaru l-Belt Victoria l-kandidati infirxu f'diversi bliet u rħula mal-Gżira Għawdxija. Hemmhekk kellhom l-opportunità jisimgħu leħen il-poplu filwaqt li spjegaw f'aktar dettall dak li lesti jaħdmu għalih f'kuntest Ewropew.